41 pulizija temmew b'suċċess it-taħriġ tagħhom bħala Tourism Police Officers. Fl-aħħar xhur dawn l-uffiċjali tal-pulizija nataw it-taħriġ fl-Istitut tal-Istudji Turistiċi u fl-Akkademja ta' Kandja biex ikunu mħarġa kif l-aħjar iġibu ruhom mat-turisti. It-taħriġ kien ibbażat fuq tarif ġenerali lit-turisti fuq postijiet kulturali minn barra li ovvjament jaraw li tinżamm l-ordni u ma jsirux ir-reati. Tkellimna ma' żewġ kunti stabbli li spjegawna dwar dan it-taħriġ. Bħala taħriġ ħafna snin esperjenza li għandi fil-pulizija ħankun nista' nitkellem iktar mat-turisti konfidenti għax għandna esperjenza ta' storja, nkun nistgħu nispjegaw lit-turisti ċertu postijiet ta' Malta niddiriġuhom aħjar, ċertu liġijiet jekk ikunu qegħdin fil-ħażin aħna nkunu nistgħu ngħinuhom ukoll. Naħdem il-sezzjoni ta' traffiku u dan ix-xogħol se jkun totalment differenti mix-xogħol li qed nagħmel bħalissa. Dak l-att ta' paniku se jkun daqsxejn xogħol li jagħtik iktar sodisfazzjoni li x'ħadiltaqa' ma' turist li jiġi għaw Malta u li żgur se jiġi bżonn l-għajnuna tagħna. F'dan proġett pilota Tourism Police Officer se jkunu mferxin fiż-żoni turistiċi ta' Taslima u San Ġiljan. Ir-rondi se jkunu maqsuma minn Spinola sa Riddut u minn Tinja sa Manuel Island. Il-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Carmelo Abela għalli b'dan il-proġett il-Gvern weda elettorali oħra. Biex aħna nsaħħu anki s-sigurtà fil-postijiet turistiċi, qed nagħmlu dan bħala pilot project biex naraw u nevalwaw kif imur dan il-proġett pilota biex jekk naraw li hemm fejn intejbu u ċertament dejjem ikun hemm fejn jittejjeb aħna nkunu nistgħu nagħmluh u aktar il-qudiem nħarsu il-qudiem ukoll propri biex nestendu dan is-servizz f'lokalitajiet oħrajn fejn it-turisti jiffrekwentaw. Minħatijaw il-Ministru għat-Turizmu Edward Zammit Lewis fisser li rwol importanti ta' dawk l-uffiċjali tal-Pulizija li se jkunu ambaxxaturi għal poplu Malti mat-turisti. Li qed nippruvaw nagħmlu u determinati li nagħmlu dik il-qabża ta' kwalità. Illi pajjiżna jkun iktar organizzat biex kemm jieħu pjaċir it-turist li jiġi f'pajjiżna u li qed jiġi brata iktar maġa kif ukoll il-Maltin li għandhom dritt jużaw il-pajjiżhom u jieħdu pjaċir ukoll u jkollhom divertiment f'pajjiżhom. Fi żmien li ġej dawn se jingħataw vettura elettronika sabiex ikunu jistgħu jaqdu d-dmirijiet tagħhom b'aktar kumdità u aktar ħeffa.